Il-Qorti Kostituzzjonali preseduta mill-imħallef Robert Mangioni rifjutant l-aħħar attentat tal-Ministru Konrad Mizzi biex ikompli jtawwal kemm jiflaħ l-inkjesta dwar Panama Papers. Dan kif il-qorti ma laqgħetx it-talba ta' Mizzi li kien fetaħ kawża kostituzzjonali fejn iddikjara li nkisirlu dritt tiegħu għal smigħ xieraq waqt li jiddikjara li l-protest ġudizzjarju kontrih għandu l-iskop li jħammeġ l-integrità tiegħu. Il-każ fil-konfront ta' Konrad Mizzi kien beda wara li Simon Busuttil dak iż-żmien kap tal-Oppożizzjoni talab li tibda inkjesta wara li l-Panama Papers kixfu lil Konrad Mizzi u Keith Schembri, li Chief of Staff tal-Prim Ministru Joseph Muscat, li kellhom kumpaniji fil-Panama. L-inkjesta ndalan li jsir magħruf jekk inkisrux il-liġijiet kontra l-ħassil ta' flus meta uffiċjali għolja fih dan il-Gvern Laburista fetħu kumpaniji offshore fil-Panama. L-inkjesta għandha tinvestiga mhux biss lill-Ministru Mizzi u lil Keith Schembri imma wkoll il-Prim Ministru Joseph Muscat kif ukoll il-Brian Tonna, Karl Cini, Malcolm Sherry kif ukoll Adrian Hillman. Iżda minkejja li l-inkjesta supposti li bdiet żmien twil, il-Ministru Konrad Mizzi għamel mossa wara l-oħra biex iżomm li din tavvanza. B'din il-kawża kostituzzjonali tkun l-aktar riċenti mit-tattiċi tiegħu biex isir dan. Fl-applikazzjoni tiegħu il-Ministru Mizzi ddikjara li hu m'għandux jieħu sem attiv fil-proċeduri li għaddejjin li ma' applikazzjoni issa ġiet rifjutata. Al kontrarju tiegħu Simon Busuttil bħal dejjem kien preżenti fil-qorti meta kellu jkompli l-każ. Mossa ċara biex jaħrab milli jaffaċċa l-ġustizzja fil-kawża kostituzzjonali tiegħu Konrad Mizzi kienet jitlob lil qorti wkoll biex tiddikjara r-rikjesti ta' Simon Busuttil kif ukoll dawk ta' David Casa bħala nulli u ineffettivi.